L-elezzjoni ġenerali li jmiss se tkun mument ta' għażla għal middle class. Middle class illum il-ġurnata qed tħossha medda. Qed tħossha li qed taħdem aktar biex ma taqax lura, meta qabel kienet taħdem aktar u timxi dejjem aktar il qudiem. Gvern ġdid għal Joseph Muscat jerġa' jibni middle class ġdida f'pajjiżna. Il-mexxej Laburista qal li filwaqt li l-Ministru Tonio Fenech qed jgħid li taħt gvern ġdid ikun hemm il-problemi għan-nies tan-negozju, f'Marzu li għadda f'konferenza fl-Ingilterra, Lorenz Gonzi kien qal lil barranin li anki bidla fil-gvern, is-sidien tan-negozji għandhom rashom mistrieħa f'pajjiżna. Joseph Muscat qal li kemm in-negozji kif ukoll il-familji jistgħu iserħu rashom li b'mod sostenibbli gvern ġdid iraħħas il-kontijiet tad-dawl. Il-moviment li qed jinbena madwar il-Partit Laburista huwa id-dar naturali taż-żgħażagħ u qed jagħtihom iċ-ċavetta għal mobilità soċjali b'garanzija ta' tagħlim, xogħol u taħriġ għaż-żgħażagħ. Il-Partit Nazzjonalista iżda qed jipprova ibeżża liż-żgħażagħ. Kunux intom illi tiksru il-ħolm, kunux intom li tiksru l-aspirazzjonijiet taż-żgħażagħ. Bil-kontra, il-Partit Laburista qed joffri tama u ħeġġa liż-żgħażagħ. Jekk għandkom ħolma, jekk għandkom aspirazzjoni, aħna ħankunu magħkom 100% biex din titwettaq. Kbira kemm kbira.